rridu infrastruttura fil-moħħ tal-intrapriżi tagħna li mhux biss minħabba Covid imma fit-tul. Fejn dawn it-tip ta' analiżi ta' fejn qegħdin feridu mmorru x'għandna bżonn nagħmlu fin-nofs u x'investimenti għandna bżonn nagħmlu u x'tibdiliet għandna bżonn nagħmlu u x'għandna bżonn inneħħu u x'għandna bżonn inżidu jew fiex għandna bżonn nidħlu. Huwa dak li għamilna verament sostenibbli. Il-kelma sostenibilità mhux biss tal-ambjent u tal-arja u tas-siġar, imma sostenibilità huwa li naraw li l-businesses tagħna huma ippreparati for the short, medium and long term. Dikjarazzjoni b'saħħitha mill-President tal-Kamra tal-Kummerċ David Schwireb fejn tkellem fuq l-importanza li jkun hemm kontinwità u pjan illi jwassal lil pajjiżna sabiex jimxi fid-direzzjoni illi tixraqlu. Dan sabiex pajjiżna jkun jista' jikkompeti ma' pajjiżi oħrajn f'diversi oqsma. David Schwireb qal il-pandemija hija xi ħaġa li jidher li se ttawwal. Għalhekk il-Kamra tal-Kummerċ għamlet diversi working groups fejn studjat x'ħidma jeħtieġ issir f'diversi setturi fosthom l-edukazzjoni, is-saħħa u x-xogħol. Huwa sostna li l-pandemija tal-Covid għandha tinbidel f'opportunità sabiex tagħmel il pajjiżna iktar kompetittiv. Kollha kemm aħna rridu nutilizzaw l-aħwa riżorsi tagħna, l-aqwa mħuħ, l-aqwa intelligenza kollha flimkien għax il-kompetizzjoni tagħna mhux hawnhekk fil-pajjiż qiegħda, barra mill-pajjiż fil-pajjiżi l-oħrajn kollha li qegħdin wara din il-birka safety car. Min-naħa tiegħu il-kap eżekuttiv tal-UHM Voice of the Workers Joseph Vella tkellem dwar il-ħidma imprezzabbli li qed jagħmlu l-frontliners f'pajjiżna. Huwa qal jinkwetaħ il-fatt li l-Ministru tas-Saħħa qed ikaxkar saqajh biex joffri kundizzjonijiet differenti tax-xogħol fosthom lil ħaddiema tas-steward li suppost kellhom jingħataw l-istess kundizzjoni tax-xogħol bħal ħaddiema oħra li jaħdmu fl-istess settur. Mhux aħjar jaraw x'inhi l-karba tal-ħaddiema fil-qasam tas-saħħa, mhux aħjar naraw kif ma nużawx il-pandemija bħala skuża biex ma nagħtux kundizzjonijiet xierqa lil ħaddiema tagħna. Quddiem dan kollu huwa appella lill-Ministru tas-Saħħa sabiex ipoġġi mal-mejda u jsib is-soluzzjonijiet. Trid li kulħadd jikkollabora miegħek, imma skużi, inti wkoll għandek l-obbligu tiegħek li ssib is-soluzzjoni. Dwar il-pandemija tal-Covid, Joseph Vella qal li kien hemm diversi proposti illi l-Union kienet ilha żmien twil illi resqet fosthom li jinġib test negattiv tal-Covid minn dawk kollha illi jidħlu f'pajjiżna. Il-President tal-Malta Employers Association Dolores Sammut Bonnici qalt li minħabba l-pandemija tal-Covid bataw kemm dawk in-negozji illi jalqu, iżda wkoll dawk li baqgħu miftuħin. Hija tkellmet ukoll fuq il-work-life balance fejn fost oħrajn għandha tingħata importanza wkoll lill-karriera tal-mara fejn il-flessibilità flimkien mat-teleworking kienu importanti ferm speċjalment waqt din il-pandemija. Dolores Bonnici għamlet aċċenn partikolari fuq il-fatt li d-daqqa fuq in-negozji kienet ilha tinħass ħafna qabel bidiet din il-pandemija fejn dan kollu wassal biex bdiet tonqos il-fiduċja. Rridu naraw kif nagħmlu biex nirkupraw din il-fiduċja issa. Vera hemm qatt gravi li rridu niffaċċjaw, però rridu nagħmlu aħna ħilitna bħala businesses, bħala ħaddiema biex din il-ħaġa nfarfruha minn fuqna. ħalli nuru x'aħna bħala Maltin, aħna maħniex dawk l-erba li ħamġu lil Malta. Hija qalt li pajjiżna għandu ħafna xjoffri fosthom fir-riżorsa umana fejn il-bniedem għandu jiġi l-ewwel u qabel kollox. Huwa b'hekk biss li pajjiżna jista' jimxi l qudiem.